Għani prova un'amlu, qaqa tal-apposta. Mhux faċli li tagħmilha d-dar. Almenu forsi ma tagħmilix kbira, tagħmilha saħira. L-ingredienti arawhom fil-poster, għandkom il-poster, jiena hawnhekk għandi tqiq u melħ. Ħan nifgħu fil-mixer. Tqiq u melħ. Is-smit. Għandi t-sokkor, ftit, t-sokkor. Bread improver. Dati xtruħ bil-ħamru, pakketti it-tejjiblek il-ħobs. Improver, mux ħmira, improver. U għawek għandi ħmira. Ħmira tat-trab, ħmira tat-trab. U nitfaw hemmhekk. Żgħamilna l-ingredjenti kollha. Jonqosna l-ilma, kull ma nagħmel. Nużaw il-ganċ, jien qed nuża naqal mikser il-kbira. Meħabba li rid inti għaf titspit. Għandna il-ganċ biex nagħmlu għaġina. Dan it-tip l-aħjar li nużaw il-ganċ. Inħaddmuha tajjeb, nħalluhom jitħaddmu. L-affarijiet, un bat nżidu l-ilma fiter. Meta nżidu l-ilma fiter, impoġġu l-ġinaw, klinkfin, u nħallu għat ikber. Un bat inkomplu dejjem, wara li tikber, inkomplu għan, nifulmu għaf għaqa, nerġu nħallu għat ikber, u nsajru. Mix ħaġa diffiċli. Għaw ħafna minnkom, pero t-tolbu għili, najdilkom il-verità, ma tantx kelli ħin, pero sibna l-ħin. Biex naħluwa. Importanti li l-ingredienti jitħaltu tajjeb, senzik l-ilma. U senzik naħal ispiniko. Tiġi għaġina, tiġi lixxa, sabiħa, hawnhekk senzik iż-żejt. Unżidu żejt biex meta tikber ma taħallinix mal-forma, mal-reċipjent, mal-iskotella. Dejjem aqraw l-ingredienti tajjeb. Importanti li taqraw l-ingredienti tajjeb. Baxxu l-ispin, ħalli naġnuha tajjeb. Ġina ballum, sabiħ. Rridu nħalluha f'post naqra sħun. Sħun mhux indaħluha fil-forn, imma sħun forsi jkollok il-kċina, il-kċejn takun kollha żgħar jekk mhux open plan. Imma ressaq għalejn fejn għandek is-sħana u tagħtiha bil-klin fuq jekk hemm bżonn anke b'sarvet. Importanti li naġnu għatajjeb. Ħafna. Mhux oġġett li naqdu t-tqiq u naqdu l-affarijiet u tkun lesta. Irridu naġnu tajjeb. Għalhekk nużaw il-ganċ u ma nużawx l-oġġett ċatt jew il-wisq. Għax il-ganċ jidaw wara u jaqliba u jerġa' jagħmel al-kuntrarju. Aħna fil-industrija nużaw magri ngħidulhom tuffanti. Fejn dawn ikollhom flok ganċ, hemm għaw biex idilhom bil-ganċ, tant joħroġ il-ganċ hekk. Ma għandhom l-idejje itella u qattaw l-ġina u ma tajbin ħafna. Tellajna l-ħaġina. Nħaddmu għaftit, namlu għasmut. Smut jiġifieri għawek, ikollna għasmut.
what they have. Nagħmlu laqata forma ta' salib, ħalli tinfetaħ. Jien hawnhekk għamilna ż-żejt, nipoġġu l-aġina, klinkfil, klinkfil nżomm minnha is-sħanel ġew, tantu hekk li malli tibda dina tiżviluppa il-klinkfil għaw fuq jibda jorra. Nattuha b'sarvetta wkoll, b'sarvetta. U nħalluha tistrih, inħalluha toqgħod tajjeb fis-sħana. Inkomplu meta l-aġina tkun żviluppat u kibret. L-aġina żviluppat, ħallini fuq satejja, post wall, mottija bil-klinkfil u b'sarvetta. Biex minżhom tinduna li hija żviluppat lo net tara li kibret. Però il-klinkfil taraw hija tek ola. Ola, taraw. Minn dik taħli ta' noħorġu d-nejja. Tara naqra żejt, ma nagħmlux ħafna żejt, ta' kemm nidil kuftit. Kemm nidil kuftit. Naqsmuha fi bnej. Sabiħa warm. Nipruvaw kemm jista' jkun illi tkun l-istess ħxuna, eh? Tkun l-istess ħxuna, mhux fejn hu rqiq u fejn hu oħxor. Jagħti li nerġgħu nħalluha tiżviluppa. Preparaw pjanċ oħra. Nifur dan naqra tkieb jew. U niftħu. Forno hija ħafna tajba meta tiġi biex tagħmlu meta tiġi biex tagħmlu l-ħelu fuq il-karta forno, tant ukoll sabiħ. Jiena minni qed nipprova nagħmel għaq kbir ħafna. L-ewwel qed id-dixxijiet tagħkom fil-fran mhumiex fuq il-qija mhumiex ħafna. Allura nipprova nagħmlhom nara eżatt ma dawn se jiġi. Sellitlikom bajt, għaw min jidlikom l-irma, naqra iktar. Leus.
per esempio di awe kajar i awe koxxon mus suppost suppost li diġi tisbaħ bħala tundjatura ma jimportax żgur li tittik kata ftit ġunġlin u senza jara fil-forn jaħraq. Il-forn irid ikun jaħraq. L-ewwel ma tidu titilgħu kemm iktar li jtik il-forn u tħallih 5 minuti l-iktar li jagħtik. Iddaħħal il-torti u tisprejjalhom l-ilma. Jew taqbad tazza, aħna hawn taħt ikollna dak id-dix. Hawn taħt ikollna dix fil-forn. Nitfgħu ftit ilma hemmhekk. Jiena għandi sprejer tal-ilma u nisprejja l-ilma. Nisprejja l-ilma. Meta ndaħħal il-qaq jew meta qed nagħmlu l-ħobż nisprejja l-ilma hekk biex jikbru, jaħmaru u jiżbiju. Però qabel indaħħalhom fil-forn dawn iridu jikbru iktar. Iridu jikbru iktar. Mod iridu jiżviluppaw iktar. Naħallhom jiżviluppaw u ma li jiżviluppaw nippruvaw insajru. Jiena l-qaq qed insajrhom fil-forn il-kbir biex insajjar it-tnejn f'daqqa, temperatura hija l-iktar olja li nistantella u nisprejja l-ilma. Importa jekk m'għandik sprejer aqba tazza u tfa' tazza ilma fil-qiegħ. Però importanti li tista' tagħmel l-ilma ħalli l-ilma mhux fuq il-qaq, voleri fuq il-forn. Ħallihu jikkrea steam. Xi darba dal-forn kien jagħmel l-istim waħdu. U nsajruhom. Wara 3 minuti f'temperatura qawwija, it-temperatura nniżluha għal 200. Bħal mettilkom fil-bidu jiena ma mortx għalqaqa kbira għax il-forn tagħkom ma tibda taqalkom minn kull imkien. U nippreferi li nagħmel tnejn żgħir. Għandna l-lews, għandna il-ġurġlin. Jekk inti tostam biss dan it-tip, l-iżballi għandi hawnhekk jiena, hawnhekk huwa oħxon u hawnhekk huwa dejja. Aradina hija kollha l-istess. Meta għandhom tiftħu, iftħu bil-qalb. Issajru f'temperatur, issaħnu l-forn full. Iddaħlu il-qaq, titfgħu ftit ilma fil-qiegħ ħalli jagħmel l-istim u tbaxxi n-nar 210. U sajjarhom sa kemm isiru, ma jaħdux iktar minn 12 minuta, 13 minuta. Nawguralkom.